Fil-katekezi tagħna llum f'mur u sew il-Knisja tiegħi qegħdin nirriflettu dwar hekk il-bżonn li fi żminijietna aħna nagħtu widna din il-kelma li Ġesu ta' lil San Franġisk meta fil-Knisja ta' San Damjan Ġesu jkellmu u jgħidlu Franġisku mur u sew il-Knisja tiegħi li kif tara qed tiġġarraf. Il-Papa Benedittu XVI SSTA fis-27 ta' Jannar fl-2010 fid-diskors li għamel fl-Udjenza Ġenerali ta' nhar ta' Erba' wara li għamel referenza għall-episodju fil-ħajja ta' San Franġisk jagħmel referenza oħra fil-ħajja ta' San Franġisk illi huwa ikompli jaqgħadha propju ma' din it-tema muru sew il-Knisja tiegħi. Ħana qaralkom SSTA xejt Benedittu XVI f'din id-diskors tiegħu fl-aħħar parti ta' dan id-diskors u mbagħad inkun nista' nkompli inħaffru fil-fond ta' dak li l-Papa għalinna. Din il-ġrajja, jiġifieri li x'aktarx seħħet fl-2005 qed jirriferi għal meta Ġesu kellem il San Franġisk mill-Kurċifiss ta' San Damjan, ikkomplejt il-Papa tfakkarna fi ġrajja oħra simili fl-1207, il-ħolma tal-Papa Innoċenz III. Fil-ħolma l-Papa ra l-Bażilika ta' San Ġwan Lateran il-knejjes kollha qed taqa' u fra ċkejken u insinifikanti kien qed iżomma fuq spallejh biex iżomma milli taqa'. Minnaħa waħda huwa interessanti jgħid il-Papa li wieħed jinnota li ma kienx il-Papa Innoċenz III li kien qed jgħin il-Knisja milli taqa' imma fra ċkejken u insinifikanti. Li aktar tard il-Papa Innoċenz III għaraf li kien San Franġisk meta mar jaraħ. Issa Innoċenz III kien Papa kbir li kellu formazzjoni teoloġika tajba ħafna u influenza politika qawwija. Minkejja dan ma kienx huwa li kellu jġedded il-Knisja, imma ir-reliġjuż ċkejken u insinifikanti. Kien San Franġisk imsejjaħ minn Alla. Minnaħa l-oħra huwa importanti li wieħed jinnota li San Franġisk ma jġeddidx il-Knisja mingħajr jew kontra il-Papa, imma biss faqda miegħu. Iż-żewġ realtajiet imorru flimkien. Is-suċċessur ta' Pietru, l-isfijiet, il-Knisja mwafqa fuq is-suċċessjoni tal-Apostli u l-kariżma ġdida l-Ispiritu Santu tal-ħajja f'dak iż-żmien għat-tiġdid tal-Knisja. It-tiġdid ġenwin kiber minn dawn kollha flimkien. SSTA li qalilna Benedittu XVI fih sugu kbir li nixtieq ma nħalluhx jgħaddi imma nieħdlu fil-profond tiegħu u napplikaw ħalina llum. L-ewwel ħaġa il-Papa Benedittu XVI jara li din il-ħolma illi kellu il-Papa Innoċenz III, il-Papa li kien imexxi l-Knisja fi żmien San Franġisk, hija marbuta mal-ġrajja illi Franġisku esperjenza ġewwa il-Porzunkola, il-Knisja ta' San Damjan. Li interessanti eżisti huwa dan. L-istess spiritu, kif ġa kelli ċans nikkummenta il-leġenda tre kompanji kif tirrakkonta dell-esperjenza li kellu San Franġisk ta' Ġesu li kellmu, kien l-Ispiritu Santu jgħidulna illi daħlu fil-kappella. Kienu li b'xi mod mexxih fil-qalb tiegħu biex seta' jisma' l-Ġesu. Interessanti li kif huwa l-istess Spiritu Santu li jaħdem fi Franġisku huwa l-istess Spiritu li jaħdem anke fil-Papa. U biex ngħidu hekk, dak illi l-Ispiritu kien qed jagħmel f'San Franġisk, l-Ispiritu jħejji qalb il-Papa biex jilqa il-ħidma tal-Ispiritu stess f'San Franġisk. Dinha tfakkarni SSTA propju dak li ġara fil-mixja tal-Apostlu missierna San Pawl. Fil-waqt li Ġesu jidher lil San Pawl, jagħtih kelma, jarfu minnu. Ġesu jidher il-Ananija u jkellmu dwar Pawlu u jiftaħlu qalbu biex meta Pawlu il-komunità nisranija tieħdu għandu huwa ikun jista' jilqa' Pawlu u ma joqgħodx jibża minn Pawlu. Minħabba ovvjament li Pawlu kellu l-fama ta' kien dak li qed jippersegwita l-insara.
U kanna xi ħaġa simili jeżisti fil-ħajja ta' San Franġisk. Il-mulej li jkellem l-San Franġisk u fl-istess ħin il-mulej li jnebbaħ bħolma lill-Papa l-awtorità tal-Knisja f'dak iż-żmien b'dak li Alla nnifsu kien qed jagħmel fi Franġisku. Għandna eżempju ieħor jeżisti tal-Vanġelu fejn għandna naraw din il-ħidma tal-Alla kif meta ħaġa tiġi minn Alla jaħdimha bitzilla kif iritu. Il-każ tal-Madonna. Fil-waqt l-Anġlu Gabriel jidher lil Marija u jħabbar lil Marija li hija kellha titqal bil-qawwa tal-Ispirtu mela qed ikellimha mill-ħidma tal-Ispirtu ġewwa fiha. Fl-istess ħin l-Anġlu jħollhom il-Ġuseppi u jkellmu dwar il-ħidma tal-Ispirtu Santu ġewwa l-Madonna. Mela il-Madonna, San Pawl, San Franġisk taħdem il-ħidma fihom tal-Ispirtu Qaddis. San Ġusepp, Ananija, il-Papa Innoċenz III taħdem il-ħidma wkoll fihom biex jilqgħu dak li Alla jkun qed jagħmel f'dawn il-persuni. Allura interessanti żissej naraw illi it-tiġdid vera jagħmlu biss Alla. Kemm fil-persuni li jinqeda bihom il-Madonna, San Pawl, San Franġisk. U għaliex Alla eżistijej jirrispetta l-istess awtorità. Alla nnifsu jirrispetta l-istess awtorità illi huwa waqqaf fiħdan il-Knisja, fiħdan il-komunità nisranija. Alla dak li jiġi minn Alla ma jagħmilx shortcuts, ma jagħmilx bypass mill-awtorità tal-Knisja. Huwa l-istess Spiritu Santu illi jaħdem kemm f'karizmi ġodda li Alla jagħtina u kemm f'min qiegħed imexxi. Meta ħidma hija ta' Alla naraw li l-Ispirtu jaħdem fit-tnejn. Jaħdem fit-tnejn. U din interessanti eżisti għaliex anke fi żminijietna irridu naraw illi kif kien jgħid Sant Ignazju ta' Antiokkja fil-bidu tal-Knisja, uħud minnkom għandkom l-isqof fuq fomkom imma mbagħad tawlu kollox minn wara dar l-isqof. Jiġifieri minn barra toqgħodu semmu l-isqof, titkellmu dwaru, turu li intom maqgħudin miegħu, imma mbagħad fil-prattika fil-verità m'intomx tagħmlu kollox minn wara daru. U dak mhux sinjal li hemm Alla jaħdem f'ċirkustanzi bħal dan. Anzi huwa sinjal ċar li jekk kien hemm ħidma tal-Alla ġiet imbabsa b'erq jew bidnub uman, jew inkella m'hemm il-ħidma tal-Alla f'xejn, imma hemm ingann jew uman jew tax-Xitan fil-ħajja tagħna. Mentri hawnhekk turina ċar din l-esperjenza illi l-ħidma tal-Alla taħdem kemm fi Franġisku u kemm fil-Papa. Interessanti li il-Papa Innoċenz III fil-ħolma li huwa kellu jara fraċkej kienu insinifikanti qed iżomm fuq spallejh il-Knisja l-Bażilika tal-Lateran. Issa l-Bażilika tal-Lateran eżistijej għal minnkom ma jafx ġewwa Ruma hemm 4 bażiliċi prinċipali. Santa Maria Maggiore, San Pietru, Giovanni Laterano u San Paolo fuori le mura huma l-4 bażiliċi prinċipali ġewwa Ruma illi fi żmien San Franġisk, tanto biex tifmuni, il-Vatikan ta' dak iż-żmien kien il-Lateran, il-post ċentrali tal-Papa kien il-Lateran. Kif fuq kollox għadu anke llum ċerti ċirkostanzi il-Papa jmur fil-Bażilika tal-Lateran biex imexxi minn hemmhekk. Jekk tmorru Ruma quddiem il-Bażilika tal-Lateran fil-fatti taraw ġbija kbira ta' San Franġisk u l-ewwel ftit dixxipli tiegħu meta marru biex jiltaqgħu mal-Papa. Mela l-Papa Benedittu XVI jara l-Knisja tal-Lateran, jiġifieri simbolu tal-Knisja, il-knejjes kollha, qiegħda taqa'. U qed iżomma b'spallejh fuq l-ispalla propju dan il-fra, dan ir-reliġjuż ċkejken u insinifikanti. U hawnhekk eżistijej toħroġ anke x'kienet is-sejħa partikolari ta' San Franġis tas-Sisi. U għet nsemmi San Franġis tas-Sisi mhux sempliċement għax jiena Franġiskan, attirat minn din il-figura li f'ħajti għamilli ħafna ġid fil-vokazzjoni tiegħi biex nifhem anke l-mulej xirid minni f'ħajti. Imma qed insemmi anke speċjali x'nemmen u konvint li dak li Alla beda b'dil persuna għax hija ħidma ta' Alla mhijiex ħadd intemm. Kif fuq kollox il-mulej innifsu għet San Franġisk li sat-tieni miġja tiegħu il-ħidma li Alla beda fi Franġisku tibqa' dejja fuliedu. Interessanti kont ngħid li dak li jżomm din il-Knisja kollha universali milli taqa'
huwa dan il-bniedem, Franġisku t'Assisi. Interessanti jeżisti li il-fatt li l-Papa Innoċenz III arċiva dan id-dawl fuq San Franġisk. Il-Papa seta' jgħin u jifhem anka lil Franġisku biex jifhem l-esperjenza li huwa kellu ġewwa San Damjan. San Franġisk eżistijej ma fehmx mill-ewwel dak li għal minnu. Meta Ġesu kelmu għallu biex isow il-Knisja, Franġisku jibda letteralment isow il-Knisja tal-ġebel. Jibda jirranġa l-ħitan. Fil-fatti laħaq jirranġa 3 kappellel qabel ma jifhem eżattament li l-mulej kien batu biex jirranġa l-Knisja, ġifieri il-komunità, il-bnedmin. U hawnhekk naraw eżistijej dill-umiltà. Naraw il-ħidma tant sabiħa ta' Alla. Illi Franġisku biex jifhem l-esperjenza tiegħu kellu bżonn il-Knisja tfehmilu. Mhux għaliex Franġisku ġie mibgħud biex isewwi l-Knisja, jiġifieri f'moħħu kien kollox ċar. Jiġifieri hu seta' jifhem kollox. Jiġifieri hu kellu d-dawl ta' kollox. Le, il-ħidmi ta' Alla. Franġisku kellu jkun umli biżżejjed li jħalli l-Knisja dawlu waqt li hu jdawwal lilha. Franġisku kellu jkun umli biżżejjed li waqt li hu jwassal il-messaġġ li Ġesu taħli l-Knisja, ħalli l-Knisja tfissirilu. U fil-fatt il-Papa eżistijej bil-ħolma li kellu seta' kien tajnuna kbira għal Franġisku biex jgħix dak li mulej talab minnu. U hekk naraw eżistijej żbuħija li meta jħaġi jitalla ħadd minna m'għandux jagħmilha tiegħu. Ħadd minna eżistijej. Għaliex it-tiġdid vera tal-Knisja dina ħandejjaqkom biha l-ebda bniedem ma jista' jagħmlu. L-ebda Papa, l-ebda Esqof, l-ebda Qassis u l-ebda Qaddis. It-tiġdid tal-Knisja l-Ispirtu Santu biss jista' jagħmlu. U jagħmlu permezz ta' dawk li huwa jagħżel li jagħmlu fuq livelli differenti. Il-Papa ma jistax jinnota illi ma kienx il-Papa illi fil-ħolma kienet iżomm il-Knisja. Imma dal-fra ċkejken unsinifikanti. U dinna tiftħilna aperturi eżistijej, orizzonti l-inna, biex turina li l-mulej jinqeda b'kulħadd. Tista' tkun l-iktar persuna ċkejkna u l-iktar persuna insinifikanti, għaliex il-mulej jinqeda b'kulħadd għal-ġid tal-poplu tiegħu, għal-ġid tal-Knisja tiegħu. Niftakar meta qed ngħidlek fil-ġrajja, żgur ħafna minnkom tafuha, tal-famuż il-Qaddis Kurat ta' Ars San Ġwan Marija Vjannej li meta kien qed jagħmel eżamijiet biex isir saċerdot, ħin minnhom min kien qed jagħmelu l-eżami qallu inti ħmar. U l-Kurat ta' Ars qallu Alla fl-Antik Testament b'xedaq ta' ħmar għatil il-fruħ. Qallu wara bi ħmar sħiħ se jagħmel. U nafu x'għamel bi ħmar sħiħ San Ġwan Marija Vjannej, konverta l-parroċċja u konverta tant oħrajn. Il-mulej eżistijej jinqeda persuni sempliċi biex iġib bidliet kbar. U dan qed ngħidu għaliex irid nagħmel kuraġġ. Il-kull min fil-Knisja jitfaħħa fuq l-Isqof, fuq il-qassisin, fuq il-patrijiet, fuq is-sorijiet, fuq il-Papa, fuq il-Kardinali, fuq ma nafx min, donna it-tiġdid tal-Knisja huma biss responsabbli tagħha. Għax hu forsi jħossu li ma jifhimx, forsi jħossu li ma jafx, noqgħdu attenti eżisti. Il-mulej jista' jinqeda b'kulħadd u jista' jissorprendina anke min jinqeda. U allura hawnhekk nixtieq nagħmel appell ħanidu hekk għall-ġiġbinarji. Il-ġiġbinarji li fuq it-trejn jimxi biex jasal fid-destinazzjoni. Il-ġiġbinarji fil-Knisja biex naslu fejn naslu. Inħeġġeġ il-kull min iħossu ċkejken fil-Knisja biex jinfetaħ għall-ħidma tagħha li jista' jħallih jużah. U fl-istess ħin nixtieq nagħmel appell għal kull minnu fl-awtorità fil-Knisja. L-isfijiet, dawk li jgħinuhom, minnu l-awtorità fil-parroċċi, il-kappillani, il-qassisin, li nkunu miftuħa għal ħidma ta' Alla fiċ-ċkejknin tiegħu. Illi ma nwaqqgħu għaċċajt xejn u l-ħadd. L-istrumenti tal-mulej ħafna drabi, l-istrumenti veri tal-mulej huma ċkejkna sempliċi, umli, forsi boloħ fajnejna u xi drabi boloħ anke fajnejn il-Knisja. Għaliex meta l-Knisja tidħol ċerta supervja fiha, jidħol ċertu razzjonaliżmu, kollox ġifieri bir-raġuni. Meta fil-Knisja jidħol is-sens aħna nafu,
Meta fil-Knisja jidħol is-sens issa aħna inna min intint biex tiġi tallimna. Meta tidħol is-supervja, aħla l-imbierek jissorprendija lill-Knisja. Mhux kontra tagħha, imma xi ħobba jsaffija minn ġewwa u jqanqal dawn ir-realtajiet. Franġisku kien hekk eżistija, mhux kulħadd fehmu. Mhux kulħadd fehem l-istil tal-ħajja tiegħu li kien ċanfira l uħud ta' edifikazzjoni għal oħrajn, tħeġġiġa biex jimxu warajh għall-bosta. Jiġifieri bil-ġiex naħat fil-Knisja SSTA jridu niftħu qalbna. Irridu kunu kapaċi SSTA noħolqu dialogu. Dialogu li huwa faċilitat mill-ħidma tal-anfisa. Bej il-Papa u bej San Franġisk jgħaddi dialogu li ma kienx faċli għal Franġisku biex jiltaqa' mal-Papa. Hija realtà meta xi kultant ma narawx għajn bajn minn qed imexxi fil-Knisja u strumenti oħrajn anke jekk ikunu l-inqas persuni. Però bej Franġisku u l-Knisja ssir dialogu ta' mħabba, dialogu mqanqal minn viżjoni. Mhux viżjoni li hija mart ta' alluċinazzjoni, imma minn viżjoni li hija ħidma tal-Ispirtu Santu, l-viżjoni ta' Franġisku u l-viżjoni tal-Papa. Mhijiex kontra xulxin, imma ġiex viżjonijiet li jiltaqgħu fi dialogu. Għax huma ħidma talla. Fejn il-protagonisti l-ewwel Papa laqsmu San Franġisk. Il-protagonista dan dialogu l-Ispirtu Santu illi jaħdem fihom it-tnejn. Però eżisti anke aħna fil-Knisja l-lum fi żminijiet għandna bżonn aktar minn dan id-dialogu. Jekk irridu t-tiġdid tal-Knisja, għandna bżonn li l-isfijiet, l-awtoritajiet tal-Knisja, il-kappellani, ir-rajja, l-mexxejja, jisimgħu iktar lin-nies. U għandna bżonn li n-nies jisimgħu iktar lir-rajja, lill-mexxejja, lill-kappellani, s-saċerdoti, l-isfijiet tagħna, lill-Papa. Għandna bżonn iktar minn dan id-dialogu li l-Konċilju Vatikan it-Tieni SSTA insista ħafna fuqu. Id-dialogu li għandu tgħaddi bejn il-ġerarkija tal-Knisja u l-bqija tal-fidili kollha fil-Knisja.